Is-sena li għaddiet l-uffiċjali tal-proġett Be Smart Online tal-Fondazzjoni għall servizzi ta' ħarsien soċjali l-FSWS wettqu 951 intervent b'żieda sinifikanti fil-każijiet marbuta ma' cyberbullying, fastidju online u użu ħażin ta' teknoloġija. Ħafna drabi dawn l-interventi jibdew minn telefonata fuq il-linja 179. Minn hemm il-professjonisti mhux biss jagħtu appoġġ individwali lit-tfal u lill-familji imma jieħdu kollazzjoni diretta mal-pjattaformi diġitali biex jitneħħa kontenut li jagħmel ħsara. Il-koordinatriċi ta' Safer Internet Center, Davinja Mari Muscat, spjegat ma' TVM News kif minn barra s-sapport emozjonali l-uffiċjali jgwidaw ukoll lill-vittmi u lill-familji tagħhom dwar meta u kif jinvolvu lill-pulizija, speċjalment f'każijiet ta' teddid. Meta tnejdu intervent, mhux qegħdin ngħidu telefonata u daqshekk, jekk naraw li eżempju qed jibda mill-iskola pereżempju mill-klassi, naraw li l-klassi kollha jkun hemm bżonn xi tip ta' intervent. Ġifieri ġieli mbagħad immorru aħna jisaqsuna tal-iskola, immorruna tuhom talk fuq cyberbullying in ġenerali. Imma mbagħad lil dawk it-tfal li jkunu qegħdin jiġu affettwati nikkollaboraw pereżempju ma' servizzi oħrajn bħal anti-bullying department sija tal-gvern jew sija tal-knisja biex imbagħad jagħtuhom aktar għajnuna biex jibqgħu followed. Hija tkellmet dwar każ is-sena l-oħra li juri kif aktar ma jgħaddi żmien aktar il-bullying online qed jieħu forom perikolużi. Kien hemm grupp ta' żgħażagħ fejn bdew jaqbdu ma' persuna u għax ma tagħthomx dak li rridu huma ikkreaw AI deepfake video ta' persuna li kienet tħobb li kien m'għadux magħna b'mod biex iwaqqawha għaċ-ċajt. Ġifieri inti immaġina tkun għadek kif għaddejt minn sitwazzjoni fejn tkun tlift il-persuna li tħobb. Tkun qed tipprova terġa' tirkupra, u f'daqqa waħda tara video tal-istess persuna qatt tapparsi għadu ħaj u qed jitħaq bik. Dik kienet xi ħaġa li vera immeraviljatni mhux b'mod tajjeb. Jitfit mal-interventi Be Smart Online qed isaħħaħ ukoll il-prevenzjoni bit-taħriġ. Is-sena l-oħra saru 222 sessjoni ta' taħriġ, rekord meta mqabel ma' snin passati, u żieda qawwija meta mqabel ma' sena qabel meta saru 136 sessjoni. Dawn is-sessjonijiet jilħqu udjenzi differenti u jiffukaw fuq il-ħiliet meħtieġa biex wieħed jinnaviga d-dinja online, inkluż l-aspett psikoloġiku ta' għaliex persuna tasal biex tagħmel ċertu affarijiet. Il-kontenut jinbidel ma' xejriet. Dis-sena eżempju bdejna nitkellmu ħafna iktar fuq it-trend tal-AI companions pereżempju u x'jista' jkun it-tajjeb u l-ħażin tagħha speċjalment fejn jiġu tfal iż-żgħar. Il-messaġġ ewlieni jibqa' wieħed. Fid-dinja diġitali il-problemi jistgħu jeskalaw malajr jekk jibqgħu mistura. Meta nippruvaw naħabu taħt it-tapit iktar jikbru l-problemi għax qed tgħid online hemm iktar għajnejn u n-nies ikabru aktar l-affarijiet. So aħjar titkellem milli tibqa' iżomma ġo fik. U aħna qegħdin hawnhekk biex nippruvaw ngħinu skont il-każ li jkun. Fl-okkażjoni ta' Safer Internet Day fl-10 ta' frar se jkun hemm stand informattiv quddiem il-Parlament bejn id-9 ta' filgħodu u nofsinhar. Għal kull għajnuna persuna tista' dejjem iċċempel 179.